Il-kriżi fil-Greċja u r-referendum fir-Renju Unit dwar is-sħubija fl-Unjoni Ewropea għandhom iservu ta' sinjal b'saħħtu biex l-Ewropa tieħu azzjoni u tirrifletti r-realtajiet fih ħdana. Saħaq dan id-Deputat Prim Ministru Louis Grech meta ndirizza konferenza dwar it-tisħiħ ta' istituzzjonijiet Ewropej u l-leġittimità demokratika tal-Ewropa organizzata mill-Musec. F'wieħed mill-iktar żminijiet delikati li qatt esperjenzat l-integrazzjoni Ewropea joħroġ iktar ċar l-Unjoni Ewropea ma jistax ikollha politika riġida iżda jeħtieġ li tkun flessibbli għal bżonnijiet tal-Istati membri. Id-Deputat Prim Ministru saħaq li dak li qed jiġri fil-Greċja m'għandux ikun sottovalutat u l-kawża u l-effetti tal-problema Griega ma tiqafx mad-dejn li għandu l-pajjiż iżda tkompli fuq livell umanitarju u politiku. Għalhekk sostna li l-ikbar sfida li se taffaċċja l-Unjoni Ewropea hi li terġa' tikseb il-fiduċja taċ-ċittadini. Sfida oħra l-Unjoni Ewropea huwa r-referendum fir-Renju Unit. Dwar dan Grech sostna li s-soluzzjoni mhijiex li jerġa' jinfetaħ it-Trattat ta' Lisbona għax dan ikun ħela ta' riżorsi. Minflok jeħtieġ li tkun indirizzata l-ikbar prijorità taċ-ċittadini, dik li jsibu xogħol u li jtejbu l-kwalità tal-ħajja. Id-Deputat Prim Ministru temm jgħid li din il-kriżi m'għandix twaqqaf milli l-Aġenda Ewropea tkompli tevolvi u li saħansitra din għandha tkun opportunità biex tinbena Ewropa iktar b'saħħitha, kompetittiva u soċjali.